Illum se nagħtu ħarsa lejn l-ewwel gazzetta li nistgħu nqisuha Maltija. Din hija il-Journal de Malte. Se nerġgħu mmorru lura lejn il-perjodu Franċiż. Iżda qabel nagħmlu dan, ejja nagħtu ħarsa lejn x'kien qed jiġri f'dan il-qasam qabel ma ġew il-Franċiżi f'Malta. Fi żmien l-Ordni ta' San Ġwan insibu diversi ġurnali barranin jiċċirkolaw fost il-poplu letterat. Fuq minnhom kienet ukoll tissemma Malta. Aħna dejjem ngħidu u ngħidu tajjeb illi l-ewwel gazzetta f'Malta, l-ewwel perjodiku f'Malta bdiet toħroġ mal-ħakma Franċiża f'Malta. Jiġifieri għandek il-Journal de Malte illi beda jippubblikat matul il-perjodu Franċiż. Imma da ma jfissirx illi ma kellex gazzetti, naturalment gazzetti barranin li kienu jiċċirkulaw f'Malta. Iżgur li kellek, avolja ngħidu kellek il-litterizmu qawwi, avolja ngħidu l-poplu. Ma kienx jaqra imma madankollu gazzetti perjodiċi kellek ukoll. Jiġifieri kellek il-ġurnali Italjani, kellek ġurnali Franċiżi, tinsix. Malta kellek l-Ordni tal-Kavallieri ta' San Ġwan u dan kien ordni kosmopolitan, kellek kavallieri minn diversi pajjiżi fl-Ewropa u dawna kienu jridu jżommu wkoll aġġornati ma' dak li qed jiġri f'pajjiżhom u fil-kumplament tal-Ewropa. Jiġifieri kellek minn dawn il-gazzetti għandna kollezzjonijiet mhux ħażin tagħhom pereżempju appuntu fil-Biblioteka Nazzjonali. Normalment fejn hemm il-kitba hemm ukoll iċ-ċensura. Kienet teżisti f'dan iż-żmien? ċensura kellek żgur, jiġifieri inti dejjem kellek żewġ livelli ta' ċensura. Kellek ċensura fuq livell fejn hu pubblikat il-ġurnal. Jiġifieri inti għandek l-awtoritajiet Franċiżi, l-awtoritajiet fl-istat Taljan partikolari fejn hu pubblikat, l-awtoritajiet Spanjoli, eċċetera, illi dawna qabel ma jkun pubblikat il-ġurnal għandek proċess, għandek mekkaniżmu ta' ċensura, dik li ngħidula ċensura preventiva, qabel ma joħroġ ix-xogħol. Sewwa, imbagħad għandek ukoll iċ-ċensura fejn jitqassam dal-ġurnal, ġifieri inti jista' jkollok każ fejn ġurnal illi għadda minn proċess ta' ċensura, ġurnal illi dik il-ħarġa partikolari ma kellhomx problema maċ-ċensura nazzjonali tal-pajjiż, dak il-ġurnal ħareġ imma f'pajjiż partikolari fejn tqassam fejn inbih hemmhekk kellek problema. Jista' jkun, pereżempju, illi dal-ġurnal wasal Malta, pubblikat l-Italja, pubblikat Franza, għal xi raġuni il-Gvern tal-Ordni f'Malta ħass illi dal-ġurnal ma kellux jitqassam f'Malta. Jiġifieri għalhekk kellek daw iż-żewġ livelli ħana jsejħulhom hekk ta' ċensura possibbli. Fi żmien il-Franċiżi twaqfet gazzetta bl-isem ta' Journal de Malte. Din kienet gazzetta pubblikata mill-Awtorità Franċiża f'Malta. Fiha nsibu artikli bil-Franċiż u bit-Taljan. Il-Journal de Malte huwa importanti ħafna f'iktar minn kuntest wieħed. L-ewwel nett huwa l-ewwel gazzetta, l-ewwel ġurnal illi huwa pubblikat f'Malta bl-iskop speċifiku illi jkun ċirkolat Malta. L-importanza tiegħu hija illi inti għall-ewwel darba għandek il-gvern tal-pajjiż illi qed jipprova jikkomunika mal-popolazzjoni b'mod regolari permezz ta' ġurnal. Fit-30 ta' Ġunju ġie ppubblikat il-prospektus għal dan il-ġurnal. Li jgħidlek, u se naqra, il-prospektus tal-ġurnal li jgħidlek. Permezz ta' dan il-ġurnal il-poplu ikun jista' jitgħallem u jikkomunika ma' popli oħra. Jingħad ukoll x'kellu jkun il-kontenut, jiġifieri artikli politiċi, imsejħin nuvell, aħbarijiet, ċoe, il-liġijiet prinċipali Franċiżi, id-deċiżjonijiet tad direttorju eżekuttiv relattivi għal Malta, speċjalment dak li jirrigwarda il-kummerċ u l-industrija. Id-deċiżjonijiet ta' diversi kapijiet f'Malta, artikli li jittrattaw dwar l-istruzzjoni pubblika, eccetera. Il-Journal de Malte ma kienx ġurnal indipendenti fis-sens modern tal-kelma, ġifieri il-Journal de Malte kienet pubblikazzjoni tal-Gvern Franċiż. L-idea warajja kienet illi idaħħal l-elementi Franċiżi fil-pajjiż. Jiġifieri inti fil-Journal de Malte prattikament qatt minn se ssib kritika, qatt minn se ssib diskussjoni vera kif nifhmu f'kuntest ta' ġurnaliżmu modern. Ħassib aħbarijiet ħafna b'mod partikolari Franċiżi, il-vittorji, l-akkwisti, il-kisbiet Franċiżi fuq il-kontinent,
xi aħbarijiet dwar l-iżviluppi tal-Gvern Franċiż f'Malta, imma ġifieri essenzjalment dak li ħassib minn tista' ssib xi espressjoni ta' xi opinjoni ħilsa kif addirittura lanqas minn se ssib fil-gazzetti li ġew wara tal-bidu tal-Ingliżi l-istess ħaġa, ġifieri inti għandek ħafna hawnhekk qed nitkellmu fuq materjal ta' propaganda aktar minn ħaġa oħra. Jibqa' l-fatt imma illi dan huwa it-twelid tal-pubblikazzjonijiet ta' forma ġurnalistika f'pajjiżna. Dan il-ġurnal kien ippubblikat b'żewġ lingwi, bil-Franċiż u bit-Taljan. Jista' jkun li jekk inħarsu leħ fil-fond, nibdew nifhmu aħjar kif kienet il-ħajja, il-kultura u anke il-lingwa f'Malta f'dan il-perjodu. Il-għan li kellhom il-Franċiżi meta ħarġu dan il-ġurnal kien illi minn Malta jagħmlu Franza żgħira biex ngħidlek, li Malta tiġbaħ il-Franza kemm jista' jkun, speċjalment fl-ideali ta' Rivoluzzjoni Franċiża. U xtaqu allura illi issir tibdil anke fil-ħajja ta' kuljum. Biżejjed ngħidu illi il-belt, it-toroq tal-belt, ħafna minnhom toroq ġiġibu l-ismijiet tal-qaddisin dawk kollha ġew replaced bismijiet oħra. Bħal ngħidu aħna il-Pjazza tal-Libertà, Plaza tal-Liberté, kienet il-Pjazza San Ġorġ. Illum għada teżisti, jekk wieħed ħares sew triq teżorerija fejn il-biblioteka, għadhem tidher rida legalité, patrimonju ta' l-ħallowna Franċiżi. Il-Ġurnal de Malti ftit jirrifletti dak li kien għaddej fis-soċjetà Maltija ta' dak iż-żmien, u dan għaliex il-għan ewlieni tal-ġurnal kien li glorifika l-Franza u li l-Maltin jirrealizzaw illi huma issa qegħdin tajjeb, kisbu l-libertà u l-ugwaljanza u bis-saħħa ta' hekk ukoll huma ħelsu mill-madmat tal-ordni. Ta' min jgħid illi dan il-ġurnal kellu ħajja qasira ħafna. Beda wara mingħajr data l-ewwel numru dana kien hemm 10 numri minn numru 1 sa numru 10. L-ewwel numru beda mingħajr data però jgħid illi wara il-festa tal-14 ta' Lulju, il-Festa Nazzjonali Franċiża, u l-aħħar wieħed kien f'Settembru. Issa minn dawn l-10 fil-fatt hemm 3 minnhom it-tieni wieħed, in-numru 5 u n-numru 9 li huma neqsin u li l-istoriċi jaqblu illi dawna ma ħarġu qatt u dan għaliex il-numru 1 jispiċċa fil-paġna numru 8 fil-waqt li n-numru 3 ikompli fil-paġna numru 9. Mela dik hija prova. U l-istess l-oħrajn il-neqsin ġifieri ma ħarġu qatt. Mela kif diġà smajna dan il-ġurnal ġie ippubblikat b'żewġ lingwi bil-Franċiż u l-kolonna l-oħra tradotta bit-Taljan u dana biex jinħawlu il-ħan li għalli ġi miktub biex jiġi moqri. Dak iż-żmien il-Maltin litterati kienu jitkellmu u jiktbu bit-Taljan. Din kienet tradizzjoni ta' żmien il-kavallieri li għal dak iż-żmien kollha li damu hawnhekk il-lingwa franka ġo Malta kienet it-Taljan. Mela allura kien neċessarju li jkun hemm din it-tieni kolonna. Fis-sittiem li dam Malta Bonaparte għamel ħafna taqlib biex Malta tiġi kemm jista' jkun viċin tal-ideali tar-Repubblika Franċiża. Għamel ħafna tibdiliet, waqqaf kummissjoni ta' 9 membri u fir-ras tagħha poġġa lill-ex kavallier li kien Commander u Grand Cross u kien anke teżorir tal-ordni u li jismu Bosredon, Jean de Bosredon Rancigat. Mela, Bonaparte jirregola wkoll id-dmirijiet u id-drittijiet tal-Maltin. Fost dawn kien hemm l-ugwaljanza. Jiġifieri kulħadd kien ċittadin. It-titli nobiljari spiċċaw u kulħadd kellu ċans jimxi l-qudiem bis-saħħa tal-mertu u tat-talenti li kellu. Kienu jieħdu wkoll in konsiderazzjoni kemm dan l-individwu kien jaqbel mal-ideali tal-Repubblika Franċiża. Abolixxa wkoll l-iskjavitu. U fil-ġurnal numru 7 interessanti li hemm referenza għal fatt li 500 skjaf Musulman ġie meħlus u inkambju ġew meħlusin xi Maltin li kienu skjavi fl-Afrika ta' fuq. Mela dik hija referenza, dik hija xi ħaġa li nsibu fil-ġurnal u tirrifletti
il-soċjetà ta' Malta ta' dak iż-żmien. Ħafna mill-Maltin ta' dak iż-żmien ma kinux litterati. Allura għal min kien intenzjonat dan il-ġurnal? Mela, l-isem sħiħ tal-ġurnal huwa Ġurnal de Malt. Feuille nazzjonal, politik, moral, kommerzjal e litterar. Nazzjonali, politiku, morali, kummerċjali u letterarju. Ġifieri hekk kellu jkun, però da naturalment il-fatt li ħarġu ftit numri dan l-skop kollu wiesa daqshekk ma ntlaħax. Wara li tajna ħarsa lejn l-isfond storiku u kif twaqqaf dan il-ġurnal, issa ta' min nifhmu nanalizzaw il-kontenut ta' dan il-ġurnal. Aħbarijiet internazzjonali inti il-kuntest tal-Ġurnal de Malt huwa il-gwerra fl-Ewropa. Ġifieri inti għandek il-gwerra għaddejja għal snin twal, 20-25 sena ta' gwerra bej Franza u ħafna mill-pajjiżi oħra Ewropej li mhumiex lesti jaċċettaw il-Revoluzzjoni Franċiża, mhux lesti jaċċettaw laqqas lil Napoleon bħala il-kap tal-Istat fi Franza iktar u iktar il-policy espansjonistika Franċiża li kellek dak iż-żmien. U allura dan ħajkun kollu rifless f'gazzetta bħalma kienet il-Ġurnal de Malt. Niftehmu, il-Ġurnal de Malt ma kienx xi ħaġa unika fis-sens kellek ħafna pajjiżi oħra illi kellhom il-ħakma Franċiża li kienu magħhom il-Franċiżi illi kellhom l-istess ħaġa. Issa, sib ta' ħbarijiet mela għandek ħafna ħbarijiet dwar vittorji Franċiżi illi qed iseħħu fl-Ewropa, wieħed irid janalizza ħafna drabi kemm huma veritieri, ħafna drabi iva, kultant le, imma essenzjalment inti għandek il-glorifikazzjoni ta' Franza fih dan. L-istess ħaġa fil-kontest lokali, jiġifieri inti għandek ir-riformi illi qed idaħħal il-Gvern Franċiż, riformi ħafna minnhom illi naturalment l-idea kienet illi jimmodernizzaw anke lill-pajjiż, u allura għandek ir-rapportaġġ dwar dawn ir-riformi fil-Ġurnal de Malt. Fil-ħarġa numru 6 nsibu r-raġuni għaliex it-truppi Franċiżi żbarkaw f'Malta. L-ordni ma ċettax il-vapuri Franċiżi li l-vapuri Franċiżi jidħlu jieħdu l-ilma minn bajjiet differenti, tat rifuġju lill-Franċiżi eżiljati, kienet kontra Franza u dan għalkemm kien hemm Maltin, kemm Maltin u kemm Franċiżi dwar il-kawża Franċiża. Jumejn wara l-iżbark, il-kavallieri ikkapitulaw u bekk l-ambizzjonijiet tal-Ingilterra u tar-Russja sfaw fix-xejn. Ingħataw aktar aħbarijiet dwar ir-rebħet Franċiżi fl-Italja. Dan qiegħed fil-ħarġa numru 6. Kif nafu tajjeb, il-Maltin malajr xebaw taħt il-Franċiżi. Ikun interessanti naraw jekk dan it-taqlib kienx rifless f'dan il-ġurnal. Kif beda l-irvel tal-Maltin, qed nitkellmu aħna f'Settembru 1798, il-Ġurnal de Malt isu bil-mod il-mod jibda inin, jibda inaqqas sakemm jispiċċa fix-xejn. L-idea donna kienet illi il-ġurnal anke jitqassam fl-irħula, jiġifieri għandna records pereżempju illi tant numru ta' kopji intbagħtu f'irħula fi bliet u rħula differenti f'Malta. Meta beda l-irvel, il-ħarġiet li ħarġu wara l-irvel iva jirriflettu u jitkellmu fuq l-irvel naturalment b'mod mill-lenti Franċiża naturalment, jiġifieri inti għandek isma' il-Maltin illi ġew mxewxa, il-Maltin illi ġew żgwidati kontra dak illi qed nippruvaw nagħmlu aħna għal ġid tagħhom, għal benefiċċju tagħhom, għar-riforma tal-pajjiż, imma il-problema hija illi il-poplu hemm barra, l-poplu mhux tal-belt imma l-poplu tal-irħula qed ikunu żgwidati illi wassal biex iqumu kontra dan kollu li aħna nippruvaw nagħmlu finalment għal-ġid għalihom. L-iżvilupp f'dan il-qasam kien wieħed notevoli. Fil-perjodu Ingliż insibu diversi ġurnali, fosthom Foglio d'Avvisi, Largo u il-Kartaġinese. Twaqfet ukoll il-Gazzetta del Governo di Malta. Mat-tmiem tal-ħakma Franċiża, reġa' għandek taqliba oħra, jiġifieri Malta għaddiet fi żmien qasir, fi żmien prattikament ta' sentejn, għaddiet minn 3 gvernijiet differenti. Il-Ġurnal de Malt kien waqaf qabel ma tkeċċew il-Franċiżi minn Malta. Meta l-Ingliżi daħlu l-belt,
ħadu wkoll fidejhom l-istamperija. L-istamperija naturalment kienet il-belt l-istamperija tal-gvern, l-istamperija li kellek Malta, u parti ovvjament mir-rebħa mill-akkwist ħansejħu hekk tal-Ingliżi kienet ukoll l-istamperija. L-Ingliżi wkoll irrealizzaw il-bżonn illi jużaw l-istampa u l-Ingliżi bdew joħorġu il-gazzetti tagħhom ukoll. Din id-darba gazzetti bit-Taljan biss, fil-waqt li l-Ġurnal de Malt kien bil-Franċiż u bit-Taljan. Gazzetti illi ħanajdu hekk, jiġifieri isu għandek l-oppost tal-Ġurnal de Malt. Jiġifieri il-Ġurnal de Malt huwa l-ġurnal pro-Franċiż, kull ma jagħmlu l-Franċiżi huwa tajjeb barra minn Malta u f'Malta. Dawn il-gazzetti Ingliżi tal-bidu ħansejħulhom Ingliżi għax pubblikati taħt il-patroċinju tal-Gvern Ingliż f'Malta, imma bit-Taljan għandek Foglio d'Avviżi, għandek Largo, għandek il-Kartaġinese. Prattikament ma tantx hemm differenza bejniethom. Format żgħir u dawn xogħolhom kien illi jagħtu propaganda lid-darba anti-Franċiża totalment l-oppost illi kellek qabel. Jiġifieri l-iskop ta' dawn il-gazzetti kien appuntu il-villifikazzjoni ħanajdu hekk ta' Franza, ta' Napoleon u l-glorja tal-Ingilterra, etc. U għandek l-istess, għandek aħbarijiet, speċjalment aħbarijiet ta' barra minn Malta, is-suċċessi tal-alleati, is-suċċessi tal-Ingliżi, pereżempju f'waħda minnhom, f'waħda mill-ħadit tal-Kartaġinese hemm rapport pjuttost dettaljat tar-rebħa tal-battalja ta' Trafalgar. U għandek il-bastimenti u għandek id-dettalji kollha. Naturalment, daw ħafna drabi kienu meħudin minn gazzetti barranin imma wkoll pubblikati Malta. L-iskop tal-gazzetti ma kienx biss illi jitqasmu f'Malta imma anki illi jiġu esportati għall-Italja. Jiġifieri għandna dokumentazzjoni li turi illi daw il-gazzetti numru minnhom kienu jkunu esportati bħala propaganda anti-Franċiża fl-Italja. L-evidenza tal-Maltin f'dawn il-gazzetti mhijiex wisq. L-iktar persuna li hija marbuta ma' dal-gazzetti kien il-ġurnalist Taljan Vittorio Barzoni. Vittorio Barzoni kien jgħix Malta, kien imqabbad mill-Ingliżi li kien anti-Franċiż ħafna, u allura kien ideali għall-Ingliżi kellu esperjenza fil-ġurnaliżmu u kien ideali l-Ingliżi biex jieħu ħsieb dawn il-ġurnali. Jiġifieri ħafna drabi il-moħħ wara il-ħarġiet ta' dawn il-gazzetti kien appuntu Vittorio Barzoni. Apparti dawn il-gazzetti, Vittorio Barzoni ppubblika wkoll għatta kodba, ħafna minnhom stampati Malta, pubblikati Malta, anti-Franċiżi mill-iżjed. Jiġifieri din kienet persuna illi kienet ideali għall-Ingliżi fis-sens li dan kien Taljan, allura seta' jikteb bit-Taljan kemm għall-poplu Malti letterat illi l-unika lingwa li kien kompetenti fija kien it-Taljan, kif ukoll għall-udjenza fl-Italja. U bħalma l-gazzetti kienu esportati, anki issues saraw il-kodba ta' Barzoni, numru minnhom kienu jkunu esportati wkoll lejn l-Italja. Wara dawn il-gazzetti illi ma tantx damu, ġifieri għandek Largo, Foglio d'Avviżi, Largo, Kartaġinese, il-Gvern Ingliż f'Malta jibda joħroġ il-gazzetta uffiċjali tal-Gvern bl-isem Gazzetta del Governo di Malta. L-imbat iktar tard evolvit u saret il-Malta Government Gazette, Gazzetta tal-Gvern ta' Malta, hija gazzetta li qed toħroġ sal-lum, hija l-eqdem gazzetta appuntu illi għandna Malta. L-idea tagħha kienet illi tkun il-gazzetta uffiċjali tal-Gvern. Madankollu, peress li qabel l-1839 ma kellekx il-libertà tal-istampa u ma kellekx ġurnali oħrajn, allura kien l-uniku ġurnal f'Malta, kultant kien jintuża wkoll mal-riklamar, għal-bżonnijiet ħanajdu hekk fuq livell individwali. Wara l-libertà tal-istampa mbagħad il-Gazzetta tal-Gvern iktar assumit ir-rwol uffiċjali pa' kif nafu għallum bħala l-Gazzetta propja tal-Gvern bl-avviżi bl-informazzjoni tal-Gvern. Naslu fis-sena 1839. Sena importanti ħafna fl-istorja ta' Malta. Sena fejn seħħet il-libertà tal-istampa. Mela, fl-1839 wara ħafna taħbit minn naħa tal-Maltin, Camillo Xiberras, George Mitrovic, etc. biex il-Maltin jingħataw il-jett li jesprimu ruhom, naturalment dak iż-żmien bil-kitba stampata, ma kienx hawn il-mezzi ovvjament ta' komunikazzjoni li illum. Il-Gvern Ingliż finalment ikkonċeda il-libertà tal-istampa. Ġifieri mill-1839 il-qudiem f'Malta essenzjalment inbidlu żewġ affarijiet.
għandek it-twaqqif ta' ċensura, ġifieri iċ-ċensura dik li ngħidu ċensura preventiva waqfet, allura inti jekk inti trid tippubblika xi trid tistampa xi ħaġa, m'għandekx għalfejn iġġib il-permess tal-awtorità qabel imma tmur għand l-istampatur u jistampa għalek dak li għandek bżonn. It-tieni aspett kien illi jingħataw liċenzji biex jinfetħu stamperiji privati. Jiġifieri l-istess sa dak iż-żmien l-unika stamperija li kellek kienet l-istamperija tal-gvern li kienet tmur lura għall-1756 fi żmien Lord, fi żmien Pinto, jiena dejjem inħobb ngħid hija l-eqdem probabbilment l-eqdem dipartiment tal-gvern li għandna Malta għax tmur lura daqshekk. Mela inti għandek il-ftuħ tal-istamperiji privati. Fil-fatt xi wħud minnhom tal-bidunet fetħu ftit qabel inti ġilt tiltaqa' ma' materjal stampat Malta bid-data 1838, mhux 39, u dik ġrat minħabba li l-Ingliżi kienu lesti li ħajatu l-libertà tal-istampa u allura konċedew illi ċertu stampaturi jibdew jaħdmu anke qabel. Ma allura inti għandek żvilupp importantissimu, f'daqqa waħda Malta qed jiġu stabiliti stamperiji naturalment għal-bidu li żjed fil-belt, imbagħad fil-kottonera, fl-erja urbana, fl-erja fejn ukoll għandek l-iktar klassi letterata tal-Maltin, iżjed tard ħajinfirxulek ma' kullimkien. Wara l-libertà tal-istampa, insibu qatt ta' ġurnali Maltin miktubin kemm bil-Malti u kemm b'lingwi oħra, li sfortunatament m'għandniex kopji tagħhom. Mela, għandna wkoll numru ta' gazzetti li ma nafux nafu bihom għaliex jissemmew fil-polemiċi ħafna drabi, għax il-gazzetti l-antiki li kellhom karatteristika naturalment wantaw spinta enormi lill-ilsin, lill-letteratura u lill-alfabet Malti, għax fihom ġew sperimentati wkoll alfabetti differenti tal-Malti. Imma kienu wkoll mezz naturalment li jtuk l-aħbarijiet. Kienu wkoll showcase ta' x'kien isir fit-teatru f'Malta. Jiġifieri ħafna mit-teatru li kien iseħħ f'Malta kien jiġi reklamat, jkun hemm artikli, reċenzjoni kritika ħarxa jajru l-xulxin f'dawn il-gazzetti li ta' dak iż-żminijiet. U mbagħad għandek ukoll, mhux il-Facebook tal-lum biss, li għandek il-gossip, eċċetera, u chats, għandek ukoll teddid pereżempju fil-gazzetti jgħidlek sur Kassola rajtek mhix strada stretta jiena u int għandek il-familja, daw issibhom fil-gazzetti, daw il-battuti u kienu ħorox, ġifieri jinsultaw il-xulxin mhux ħażin. Nagħtik eżempju ta' xi tnejn jew tlieta li m'għadhomx magħna. Pereżempju t-trumbetta. It-trumbetta kien każ ta' gazzetta ta' żewġ żgħażagħ, kważi parallela ma' dak li seħħ f'Malta ftit ta' snin ilu, żewġ żgħażagħ li kkritikaw bl-aħrax kumpanija ta' teatru ta' Sardinja u daw għamlulhom libell. Għamlulhom libell, għalqulhom il-gazzetta, marru l-qorti u daw weħlu l-ħabs. Għaliex ġiex żgħażagħ għaliex jikkritikaw lil dil-kumpanija. Di gazzetta li m'għadix teżisti imma nafu biha. Għaliex, naturalment gazzetti l-oħrajn irrappurtaw il-każ. L-użu tal-Malti f'dawn il-gazzetti huwa importanti għal kif bdiet tiżviluppa l-lingwa Maltija. Di tat spinta kif edna anki li l-ilsim Malti, għax kien hemm inbeda jikteb bil-Malti, ma mhux biss kienet jikteb bil-Malti, imma kien qiegħed ukoll jipproponi, apparti b'xogħlijiet letterarji l-aktar minnhom poeżiji, imma tipproponi wkoll alfabet għal-Malti, ma kellniex aħna alfabet biex nikbu bih. U allura kellek nies differenti, Francesco Vella, Salvatore Cumbo, George Percy Badger, daw kollha u ħafna oħrajn ta' ġifieri, qed jipproponu alfabeti differenti f'polemika xi kultant bejniethom. U kien hemm qatt min pereżempju ftit imma għadu qed juża littri Arab għall-isem Malti bħalma kien uża Teżan, eccetera, regole per la lingua maltese fis-sekli ta' qabel. U għalhekk allura kellek mhux biss li inti qed tagħmel propaganda għall-sistema alfabetika tiegħek, imma inti wkoll qed tipprova tippopolarizza. U biż-żmien allura almenu ġiet stabilita regola li l-Malti għandu jinkiteb bittri Latini. Dika diġà kienet kisba grazzi għal dil-kwantità ta' gazzetti li bdew joħorġu b'alfabet Latin, u mbagħad min ikollu sinjal diakritiku mod, min għandu sinjal diakritiku ieħor u hemmhekk il-ġid. U allura
din kienet bażi tajba ħafna biex imbagħad l-Għaqda tal-Malti fl-1924 stabilit l-sim Malti, l-alfabet Malti li mbagħad kellu jsir dak uffiċjali li aħna nużaw illum fl-1934. L-iżvilupp tal-gazzetti u l-ġurnaliżmu huwa ta' importanza kbira fih dan is-soċjetà. Huma l-ġurnalisti li jirrapportaw dak kollu li qed jiġri fil-pajjiż sabiex in-nies tkun informata. Fil-programm li jmiss se nħarsu lejn kitbiet dwar Malta ta' vjaġġaturi barranin, fosthom Ivan Foray. Għal darb'oħra.